It-tnejn li ġej se jkun qed jiltaqa' grupp ta' ħidma dwar ir-reviżjoni tal-ordnijiet permanenti tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Il-kumitat se jkun kompost minn 3 membri tal-Gvern li huma Naomi Kakija, Glenn Bedingfield u Edward Zammit Lewis u 3 membri tal-Oppożizzjoni. Fil-gazzetta kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-ħadd ġie rrappurtat li wara snin ta' emendi parzjali u bidliet ta' rutina fil-proċedura parlamentari, issa jidher li wasal il-waqt tal-riforma aktar profonda tal-ordnijiet permanenti tal-Parlament. Il-ħolqien ta' kumitat b'rappreżentanza bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra juri impenn lejn din it-triq. One News tkellem mal-wib tal-Gvern Naomi Kakija li enfasizzat li hemm bżonn li l-Parlament jimxi mar-ritmu tas-soċjetà moderna kemm f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħinijiet tas-seduti kif ukoll mal-funzjonament tal-kumitati u l-involviment tal-membri parlamentari. Ġie spjegat li l-ewwel laqgħa tal-kumitat għandha tistabbilixxi d-direzzjoni konkreta li se tieħu din ir-riforma. Fil-verità issa għandna opportunità biex nifhmu eżattament aħna fejn irdu mmorru bħala Parlament. Aħna minn żmien għal ieħor nirċievu kritika jew suġġerimenti ta' kif għandha tkun il-proċess jew il-proċeduri parlamentari ibda mill-ħinijiet tad-diskorsi jew min jgħidlek li l-ħin allokat għad-diskorsi llum il-ġurnata huwa twil wisq. Naħseb li dak huwa dibattitu li l-membri parlamentari stess ikollhom ħafna esperjenzi varji u ħafna opinjonijiet diversi f'dwaru. Għandek il-ħinijiet ta' meta jiltaqa' l-Parlament naf li diġà għamilna aġġornament tagħhom però wieħed jista' jistaqsi jekk hemmx lokal iktar tibdil f'dak ir-rigward. Il-ħinijiet tal-mistoqsijiet parlamentari hemm ħafna affarijiet illi nistgħu niddiskutu u li se niddiskutu f'dan il-kumitat illi issa ħajibda jiltaqa' b'mod regolari.